Bonġur kulħadd u grazzi tal-li naqattu magħna dolodu għal dil-konferenza fejn wara li jumejn ilu flimkien mal-Prim Ministru nidejna pjan għar-riġenerazzjoni ekonomika, issa llum ħankunu qed naraw li nagħtu daqsxejn iktar dettall għal dawk il-miżuri mod partikolari li huma indirizzati għan-negozji ta' pajjiżna. Iżda qabel xejn xtaqt nibda billi nispjega b'mod sempliċi il-pjan ta' riġenerazzjoni tal-ekonomija li nidejna jumejn ilu u kif dan il-pjan fil-fatt jifforma minn parti minn strateġija li ħejjejna 3 xhur ilu sabiex naraw li anke nindirizzaw mod partikolari ovvjament l-isfidi ekonomiċi li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19. Fil-fatt minn riċerka u laqat u studji li konna din nagħmlu meta faqqet dil-pandemija fuq livell dinji, mbagħad kienet risqa b'mod b'saħħtu wkoll fuq livell Ewropew, mill-ewwel stajna ninnutaw li dik kien ħajkollha effetti kbar fuq l-ekonomija fuq diversi livelli. Mod partikolari stajna naraw kif dik kienet ħatolqot u kien ħajkollha effett fuq dak li ngħidulu id-domanda domestika, jiġifieri ix-xiri u l-bejgħ tas-servizzi lokali, tal-prodotti lokali, kif ukoll dak li għandu x'jaqsam mal-importazzjoni u l-esportazzjoni. Jiġifieri ħajkollha effett ukoll fuq il-prodotti li nimmanifatturaw hawnhekk kemm għall-konsum domestiku kif ukoll biex nesportaw għal barra. Apparti ovvjament l-effett ovvju dak li għandu x'jaqsam mal-aspett turistiku. U meta qed ngħid l-aspett turistiku mhux qed ngħid biss l-aspett turistiku f'sens ta' nies li jiġu għal btajjel tagħhom ġew pajjiżna, iżda wkoll għal merkanzija. Għalhekk dakinhar ix-xogħol u d-domanda lokali kif ukoll it-turiżmu kienu nistgħu ngħidu bħal donnu waqfu f'sobtu. U għalhekk minħabba l-inċertezza ngħid jiena li nħolqot, ridna naraw kif immedjatament nibdew issa nniedu dan il-pjan fl-effettività tiegħu biex primarjament inneħħu dik l-inċertezza. F'dawk iċ-ċirkustanzi fejn niftakru li kellna ekonomija b'saħħitha ħafna, kellna tkabbir ekonomiku li lkoll nafu li kien jisboq kull tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Kellna deficit baxx, anzi pjuttost kellna surplus. Kellna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. U għalhekk stajna naraw u ridna naraw kif f'dak il-mument partikolari nippreservaw kemm jista' jkun dik is-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Qisu bħal donnu biex niftehmu ridna nagħmlu pause. Ridna nagħmlu pause fuq l-ekonomija ħalli kif jgħaddi dan is-saram mbagħad nerġgħu nibdew nistartjaw. Però mhux stop, u hemm differenza minn pause għal stop. Ejja ma ninsewx li kellna ħafna pressjoni u kien hemm min rid iżid dik il-pressjoni sabiex immorru għal total lockdown. Kieku morna għal total lockdown jew ċedejna għall pressjoni ta' Facebook, għall pressjoni ta' wħud li kellhom intenzjoni li jgħidulna li jekk mhux ħatamlu lockdown ħatoqtlu n-nies, ħatkunu parteċipi intom fil-qtil tan-nies. Dik hija l-pressjoni u l-pressjoni li konna din nirċievu. Prim Ministru f'sitwazzjonijiet bħal dawn toħroġ il-fatt li jrid kollok Prim Ministru kalm, rasu fuq għonqu, li evalwa s-sitwazzjonijiet kollha u jieħu deċiżjonijiet. U li kieku dakinhar ma ttieħdex id-deċiżjoni għaqlija li ma mmorrux għal-lockdown, kikullum il-ġurnata ma qegħdinx nitkellmu hekk. Kikullum il-ġurnata qegħdin nitkellmu fuq ekonomija mejta u ekonomija mejta ma tqajjimix. Allura ridna naraw li parti mill-istrateġija tagħna hija li nagħmlu pause, li nippreservaw dak l-istat ekonomiku, ħalli kif jgħaddi dak is-saram mill-aspett ta' saħħa u nafu kif dal-pajjiż mexa tajjeb ħafna fuq l-aspett ta' saħħa, imbagħad nitlu fil-fażi it-tieni fażi tal-aspett ekonomiku li nerġgħu nirpiljaw il-mutur ekonomiku. Ħalli imbagħad nerġgħu nirritornaw għas-sitwazzjoni
kemm jista' jkun malajr fejn konna qabel. Jiġifieri li jerġa' ikollna tkabbir ekonomiku, jerġa' jibdew jiġu krejati l-impjiegi l-opportunitajiet u nerġgħu kemm jista' jkun nirritornaw għal ħajja normali ta' qabel. Il-ħajja hija sabiħa, dan il-pajjiż huwa pajjiż sabiħ ħafna u aħna ma rridux nies li ikunu qegħdin jeżistu mhux jgħixu. Aħna rridu li l-poplu Malti u Għawċi iggawdi pajjiżu. U għalhekk ridna naraw li fil-waqt li nissalvagwardjaw l-aspett mediku u hawnhekk nirringrazzja mill-ġdid il-frontliners kollha, meta ngħid il-frontliners qiegħed nirreferi wkoll għal kulħadd. Mod partikolari għal dawk li ħadmu mal-awtoritajiet tas-saħħa, dawk li ħadmu mill-aspett ċivili wkoll mill-aspett ta' sigurtà, però l-poplu Malti u Għawċi kollu. Li kieku ma kenniex il-kooperazzjoni tal-poplu Malti u Għawċi kollu, kieku żgur li llum il-ġurnata m'għedinx dis-sitwazzjoni tajba li qegħdin fiha llum. Inħarsu lejn pajjiżi oħrajn u naraw kif kienet ir-reazzjoni ta' wħud mill-popli madwar id-dinja. Kienet reazzjoni ta' protesti, ta' nuqqas ta' kollaborazzjoni, kienet protesti ta' ħafna amwiet u dik hija sitwazzjoni li waslet għal effetti ħafna akbar. Aw kellna sitwazzjoni differenti. Kellna sitwazzjoni li l-awtoritajiet ħadmu, il-ħaddiema kulħadd għamel parti tiegħu, il-poplu kollabora u kulħadd mexa wkoll mal-messaġġi tal-gvern u tal-awtoritajiet. Għalhekk issa ġala darba dik is-sitwazzjoni tal-poż elebnija, issa rridu nerġgħu biex nistartjaw l-ekonomija tagħna, il-ħajja tagħna ta' kuljum. U għalhekk pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li bħalma l-koll niftaklu konna nidejna pjan short to medium term fejn rajna li nużaw ir-riżorsi ta' pajjiżna b'mod għaqli. Stajna nieħdu pariri ta' ħaddieħor li beda jgħidilna nagħtu kollox il-kulħadd. Imma inti ovvjament kollok pezza drabb u biex tagħti kollox il-kulħadd, tittagħti biċċa żgħira l-kulħadd. Dika ma kienitx ħajkollha l-effett li ridna li rda jkollha. Aħna bħal meta jkollok gwerra, inti tmur iddewwi il-pazjenti li jkunu mill-quta. Ma tmurx tagħti mediċina il-persuna li m'għandix bżonn il-mediċina għaliex inti tkun qed taħli r-riżorsi tiegħek. Għalhekk dan il-pjan li huwa targeted ħafna ridna nagħtu l-mediċina lill-pazjent. Għaliex jekk inti tfejjaq dak il-pazjent ħajkollok poplu iktar b'saħħtu. Qed ngħid poplu iktar b'saħħtu qed nirreferi wkoll għan-negozji. U fl-immedjat ridna naraw li nużaw il-fondi disponibbli biex ngħinu f'diversi stadji wkoll ta' din l-isfida. Għalhekk tliet xhur ilu nidejna miżuri ta' appoġġ ekonomiku lil ammont kbir ta' negozji u self-employed mill-quta. Hawnhekk għamilnieh biex nassiguraw li permezz ta' suppliment fix-xahar ngħinu u nerfgħu piż kbir tal-pagi tal-ħaddiema fl-aktar setturi mill-quta sabiex ukoll nassiguraw li n-negozji tagħna jibqgħu intatti u ħadd ma jitlef xogħlu. Hekk għamilna. Sodisfatt ngħid li bdilna għajnuna finanzjarja li nidejna għax-xhur bejn Marzu u l-aħħar ta' dan ix-xahar ta' Ġunju, l-ammont ta' nies qiegħda f'pajjiżna baqa' fuq rata baxxa ħafna. U issa għalhekk, aħna meta nitkellmu fuq nies qiegħda nitkellmu mhux fuq numri ma fuq familji, u l-intenzjoni tagħna li nerġgħu niġu hawnhekk mhux li nitkellmu fuq nies qiegħda, imma li dawk in-nies narawhom fid-dinja tax-xogħol. U dan il-pjan għal riġenerazzjoni ekonomika, l-intenzjoni tiegħu huwa li jerġa' jkollna tkabbir ekonomiku. Li dawk in-nies li sfortunatament tilfu xogħolhom għalkemm verament huma ftit meta kkunsidrat fiċ-ċirkostanzi, aħna maħniex kuntenti li jibqgħu fuq ir-reġistru tal-unemployment. Ejja ma ninsewx, fl-2013 dan il-gvern minkejja li ma kienx hemm pandemija, kellna rata ta' madwar 8,000 persuna jirreġistraw. Illum fl-akbar sfida dinija għandna nofs dik ir-rata. U bħalma dak iż-żmien minn 8,000 niżżilnihom għall-inqas rat ta' qatt fl-istorja, issa determinati b'aktar ħeġġa biex minn 4,000 nerġgħu innaqsuhom għal dik ir-rata. Meta fil-fatt fil-bidunet qednilkom
li nixtiequ nippreservaw in-negozji tagħna sabiex meta jasal il-mument imbagħad nerġgħu mill-ewwel nagħtu dik l-ispinta u nistartjaw l-ekonomija tagħna, għal dan il-mument kont nirreferi. Dan il-mument li issa wasal, u allura l-attenzjoni tagħna issa hi li naraw li kemm jista' jkun ninċentivaw l-ekonomija sabiex il-poplu jerġa' jikseb il-konfidenza li kellu u nkomplu għal ħajja normali tagħna. Meta ngħid ħajja normali, nkun qiegħed nirreferi għal sitwazzjoni fejn in-nies jaħdmu. Nies jaħdmu wara jmorru, jgawdu mal-familja, joħorġu jieklu f'ristoranti, imorru jagħmlu x-xirijiet u l-kapriċċi tagħhom li ngħixu u mhux neżistu. Għalhekk, issa nidejna numru ta' miżuri ġodda li se jkunu qed jinjettaw fl-ekonomija ta' pajjiżna 200 miljun euro f'perjodu ta' 3 xhur biss. Immaġinaw. Fit-3 xhur 200 miljun euro over and above il-budget li nidejna. Ejja ma ninsewx li aħna ma morniex fuq ministeri jew fuq il-poplu għednilu il-budget li għamilna f'Ottubru tas-sena li għaddiet, li ma ninsewx kien l-ikbar budget fl-istorja ta' pajjiżna. Minn dak ma ħammissu xejn. Jiġifieri l-injezzjoni ekonomika ta' dak il-programm baqa' għaddej. Over and above that, aħna qegħdin jinjettjaw issa f'dawn it-3 xhur li ġejjin 200 miljun oħra. Qed ngħidu 3 xhur għaliex dan huwa pjan strateġiku. Bħalma nafu wara Settembru jiġi Ottubru u f'Ottubru nħabbru budget ieħor. L-iskop ta' budget huwa xi ħaġa kompletament differenti minn dan il-pjan. Skop ta' budget ikollu skop iktar wiesa' li tista' tgħid jolqot kull firxa possibbli tal-pajjiż. Il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika għandu skop kompletament differenti minn budget. Pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika għandu skop li jħares lejn dawk il-pockets mill-quta, lejn dawk il-pazjenti li ġew imweġġa wkoll minn din il-gwerra. Li nindirizzawhom, li nfejquhom għaliex il-koll flimkien imbagħad. Katina waħda niffurmaw l-ekonomija ta' pajjiżna. Meta dawn il-flus jitlu fl-ekonomija tagħna, dan għandu jħalli impatt pożittiv qawwi kemm fuq id-domanda domestika fejn mistennija li naraw hemmhekk żieda qawwija fil-bejgħ u x-xiri tal-prodotti u s-servizzi lokali u likwidità aħjar fost in-negozju u aktar flus fil-bit tan-nies. Dan kollu se jgħin sabiex tiżdied il-konfidenza fost il-poplu biex kulħadd jimxi l-qudiem u r-rota ekonomika terġa' tibda ddur għal kulħadd. Miżuri li nidejna b'mod speċjali għan-negozji u self-employed, mod partikolari dak in-negozju iż-żgħir, għaliex nemmnu li minħabba dak li ngħidulhom economies of scales, il-peace l-iktar li jkun b'saħħtu huwa fuq dak in-negozju żgħir. Għalhekk jekk wieħed jara il-miżuri li nidejna huma l-aktar targeted biex ngħinu kemm jista' jkun lin-negozju żgħir. In-negozju tal-familja li fl-aħħar mill-aħħar jifforma l-maġġor part tal-ekonomija tagħna. Il-Malti poplu bieżel, poplu li jħobb in-negozju, jħobb jaħdem u allura lejn dawk irridu nħarsu u nirringrazzjawhom tas-sagrifiċċju li għamlu u talli għandhom fiduċja u jinvestu flushom fl-ekonomija ta' pajjiżna. U għalhekk dawn il-miżuri huma mfassla bi ħsieb sabiex kemm jista' jkun inkomplu naqsu l-ispiża operattiva tagħhom fil-waqt li ngħinuhom mbagħad b'appoġġ finanzjarju dirett sakemm ix-xogħol tagħhom jerġa' jirranka u ma jkollux aktar bżonn dilgħajnuna mill-gvern. Illum nista' ngħid li dan il-gvern qed jgħin lin-negozji u lis-self-employed mill-quta l-aktar li huma mill-quta bil-pandemija bajnuna rekord ta' 18,000 euro għal kull negozju jew self-employed f'dan il-perjodu. Dan huwa rekord bla preċedent f'għajnuna finanzjarja diretta immirat sabiex nissalvagwardjaw in-negozji u s-self-employed u ħaddiema f'pajjiżna. U nixtieq issa nispjega wkoll kif wasalna għal dil-figura li tajb li ngħid li din hija l-figura medja. Hemm ammont ta' negozju li fil-fatt ħajkun qed gawdi ħafna iktar
u hemm negozji li ħajkun qed igawdi ftit inqas, però il-probabilità jekk tal-li gawdu iktar milli inqas. Kif wasalna għal il-figura? Għandek l-estensjoni tas-suppliment tas-salarju fejn hawnhekk qed naraw li jibbenefikaw il fuq minn 20,000 negozju u hemmhekk allokajna għal dawn it-3 xhur li ġejjin 91 miljun euro. Jekk nieħdu medja ta' bejn 5 u 6 nies impjegat f'kull negozju, li bħalma nafu hija medja baxxa, dak il-negozju jkun qed jibbenefika mis-somma ta' 4,550 euro fix-xahar. Ir-Restart Grant, jiġifieri l-għajnuna għal kirjiet u spejjeż oħra. Hawnhekk ukoll ħajkollok iktar minn 20,000 negozju li ħajkun qed igawdi minn din l-iskema. U allokajna is-somma qawwija ta' 50 miljun euro. Li kull negozju mill-quta hawnhekk ħajkun qed jibbenefika mis-somma ta' 2,500 euro. Rivuzzjoni tal-elettriku għat 3 xhur li ġejjin. L-istess għandek il-fuq minn 20,000 negozju li se jkun qed igawdi minnha u għal din il-miżura allokajna 30 miljun euro oħra. U hawnhekk kull negozju jkun qed jibbenefika sa massimu ta' 1,500 euro kull wieħed. Neħħejna l-liċenzji tal-kummerċ. Għandna numru ta' negozji f'Malta li jammontaw ammont sostanzjali. Fil-fatt jammontaw 12,100 negozju f'pajjiżna li għandhom liċenzja bejn tal-MTA u tad-Dipartiment tal-Kummerċ. Li daw ħallsu liċenzja biex joperaw għal sena. Bħala gvern ħassejna li dik il-liċenzja li ħallsu illum mhijiex ġustifikata. Għaliex inti kellek numru ta' xhur sostanzjali minn din is-sena li ġew mħarbta. Allura bħala gvern qed ngħidulkom li dik il-liċenzja li ħallastu biex toperaw għal din is-sena sħiħa ħantuwilkom lura. U di fil-fatt hemm allokazzjoni ta' 5 miljun euro li jekk tieħu l-medja tagħhom għandhom liċenzja ta' madwar 415 euro kull wieħed. Biex intejbu l-likwidità tan-negozji, se niqgħu nibdlu f'tax credits l-estensjoni ta' għotja ta' flus. Din hija miżura importanti ħafna nerġa' ngħid l-iktar importanti għal dak in-negozju żgħir. Bħalma nafu aħna fis-snin passati nidejna l-iskema tal-Microinvest, fejn dak in-negozju li jinvesti fin-negozju tiegħu konna din intuħ lura tax credits li mbagħad mill-profitti li jagħmel flok iħallasom taxxa iżommhom hu. Però nafu li f'dal perjodu il-profitti mhux ħajkunu qasib b'saħħithom u allura dawk it-tax credits ma tantx jagħmlu sens. U 30% ta' dak l-ammont flok tax credit ħantuhomlu fi grant, fi flus diretti. U dan huma 2,000 oħra għal kull negozju u jekk in-negozju jkun fawdex jew immexxi minn intraprenditriċi mara, dak jitla l-2,500 euro. Qegħdin ngħinu f'diversi miżuri oħra, fosthom il-fatt li wieħed irid jista' jibbenefika għar-engineering li jista' jagħmel studju ta' kif jista' jtejjeb in-negozju tiegħu, ta' kif jista' jagħmlu iktar effiċjenti kif ikabbar il-profitti tiegħu, u dak l-istudju ħanħallsulu aħna sa massimu ta' 5,000 euro. Ma nsemmux ukoll it-tnaqqis fil-port charges li ma nkludejthomx fil-figura, maġ dak huwa section target partikolari, però hemmhekk qed naraw li bit-tnaqqis tal-port charges ħankunu qed nassiguraw li kemm jista' jkun il-prezzijiet iżommu stabbli u nżommu l-kompetittività. Qed ngħidu wkoll li allura jekk niġbruhom flimkien dawk il-negozji li mhux ħajkunu qegħdin jiftħu l-operat tagħhom ħajkunu qed igawdu mill-wage supplement biss. Il-messaġġ huwa ċar. Aħna rridukom tiftħu toperaw. U tal-li tiftħu toperaw ħanipremjawkom. Jekk ħatibqa' magħluq ħatiħu l-wage supplement għax daku tal-ħaddiem. U l-ħaddiem irridu nagħtuh il-paga tiegħu. Però jekk inti ħatiftaħ u nafu li għandek l-isfidi tiegħek, ħankunu qed ngħinuk bi-3 darbit iktar. Jekk inti ħatiftaħ ħatkun qed tgawdi minn 8,500 euro fi 3 xhur bejn Lulju u sa Settembru bejn ir-Restart Grant, rivużjoni tal-elettriku u COVID Wage Supplement. Dawk li għandhom liċenzja u investew is-sena li għaddiet ħajkunu qed igawdu kważi 2,050 euro oħra u għalhekk l-għajnuna titla' għal 10,600 euro. U dawk li mbagħad ukoll jinvestu fit-training tal-ħaddiema jew engineering processing. L-għajnuna medja kif diġà semmejt ħatkun qed tlaħħaq 18,100 euro. Dan juri li l-gvern
irid jippremja lil dawk li jaħdmu u jkabru n-negozju tagħhom. Min se jiftaħ u jinvesti fil-ħaddiema tiegħu u l-business processes se jieħu 4 darbiet aktar minn dak li ma jiftaħx. Għalhekk, inħeġġeġ lin-negozji u s-self-employed kollha sabiex hekk kif jiftħu l-iskemi japplikaw għalihom mal-Malta Enterprise. U għalhekk jibbenefikaw minn din l-għajnuna finanzjarja li finalment qed nagħtu biex nassiguraw l-aktar meta n-negozji u s-self-employed għandhom bżonn hemm il-gvern ta' support għalihom. Aħna se nibqgħu ta' spalla, se nibqgħu nkomplu ngħinu n-negozju u s-self-employed tagħna u l-ħaddiema tagħna. Dana l-għajnuna n-negozju, apparti minn hekk nafu li hemm għajnuna kbira mbagħad iktar diretta lill-familji. Hawnhekk mhux se nidħol daqshekk fid-dettall, però kemm insemmi li l-għajnuna li qed nagħtu l-familji di ovvjament ħad tkun qiegħda tfisser li ħad tkun qed tiżżid is-saħħa tal-familji biex ikomplu mbagħad imorru u jutilizzaw il-fondi tagħhom u jdawru il-kummerċ f'pajjiżna. Semmi fost oħrajn il-vouchers għall-familji ta' €100 għal kull persuna l fuq minn 16-il sena li ħajrċievu fil-jiem li ġejjin. Hemmhekk €34 miljun oħra injettati fil-ekonomija li jridu jiġu utilizzati sal-aħħar ta' Settembru. Il-messaġġ ċar. Dawn it-3 xhur huma importanti għal pajjiżna u l-gvern qed jagħmel minn kollox sabiex dawn it-3 xhur ikunu 3 xhur ta' riġenerazzjoni ekonomika. Għandna skema ta' min qed jixtri l-proprjetà. Din hija skema b'saħħitha l-ikbar skema b'saħħitha li qatt nidejna bħala pajjiż. Tista' persuna tifranka sa massimu ta' €14,000 fuq xiri ta' proprjetà. Jekk tixtri proprjetà ta' 400,000, jekk tixtri proprjetà ta' 200,000 għax kien hemm min prova jagħti xi messaġġi li din hija biss miftuħa għal dawk li jixtru xi proprjetà aktar minn 400,000 le. Il-miżura pjuttost hija biex inkomplu ngħinu kemm jista' jkun familji. Jekk inti xtrajt proprjetà ta' 200,000, ħadd ifranka sa €7,000 oħra wkoll. Ovvjament, jekk il-proprjetà tiswa iktar minn 400,000, tifranka sa 400,000 il-fuq mbagħad tħallas bir-rata normali. L-work benefit ħankomplu ninċentivaw dawk li jridu jkomplu jaħdmu €4 miljun. Rivużjoni għal dawk li kellhom jipposponu t-tiġ tagħhom. Apparti li neħħejna l kollox il-fis li inti trid terġa' tirreġistra, issa ħankomplu qed ngħinu l dawk il-koppji li għaddew minn trauma. Ejja ma ninsewx li dik tkun biss probabbli l-iktar ġurnata importanti ta' dik il-koppja. U allura qegħdin ngħidu għal dik il-koppja li inti li kellek tagħmel sagrifiċċju tipposponi it-tiġ tiegħek, aħna ħanejnuk sa €2,000 wkoll. Ħanneħħulek kwalunkwe fis oħra marbutin magħhom. Kif ukoll jekk ħad tixtri proprjetà u ħad tkun qiegħda tixtriha sal-aħħar sa Marzu sena d-dieħla, ħad tifranka ammont ta' taxxa b'saħħitha. Għandek ukoll rivużjoni tat-taxxa lil ħaddiema, 11 miljun u nofs oħra. Kif tistgħu taraw, dan huwa pakkett b'saħħtu, però pakkett ukoll li fih ħsieb warah. Dan mhuwiex xi ħaġa li ridna naqbdu ammont ta' flus u nifirxuhom. Ridna l-flus niddedikawhom fejn hemm bżonn għaliex minn dawk nafu li ħaniksbu r-riżultati. Nirringrazzjakom. Ngħaddu għall-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Yes. Xtaqt inkun naf forsi l-iskedar ta' kif ħajitħallsu dawn il-miżuri kollha ta' rifużjoni, dawn l-iskemi, il-vouchers, eċċetera, hemm instaqsina n-nies ikunu forsi ansjużi xi kollhom bżonnhom. U t-tieni mistoqsija tiegħi min keda l-pjan, il-pjan naħseb li huwa pjan kbir, ġifieri għal reġenerazzjoni ekonomika li bla dubju ta' min ifaħru. Però bħala Ministru għall-Ekonomija qegħdin tagħmlu plan B għall-aħħar esqat meta jinfetaħ l-ajruport. Kemm għandek fiduċja li se nkunu safe, COVID safe, ma li jibdew jidħlu turisti minn barra? Mela, ħanibda mill-ewwel waħda anzi. Ovvjament hemm diversi skemi, kull skema għandha l-applikazzjoni u l-metodu tagħha. Jekk naraw il-COVID wage supplement, dak il-proċess ta' screening diġà sar fil-bidu, il-proċess li jmissu awtomatiku. Jekk inti ma nbidel xejn, kemm ħadd irċievi email minn Malta Enterprise, jekk ma nbidel xejn f'sens ta' impjegati, dak jiġi estiż mod naturali, hemmhekk m'hemmx dubju. Kwistjoni tal-vouchers fil-jiem li ġejjin
ħajkunu qegħdin jirċievu l-vouchers, il-vouchers ħajrċivuhom posta reġistrata, jiġi dak li jkun irid jiffirma tal-li jkun irċieva l-voucher, ħalli hemmhekk ovvjament inneħħu l-abbużi li ħadd ma jkun jista' jgħid isma' jmarċivejtu xi hekk għaliex inti ħajkollok il-posta li hija reġistrata fuq kull isem identifikat personali. Eventwalment dan imbagħad ikun jista' jissarraf fil-ħwienet kif diġà spjegajna ma naħsibx hemm għalfejn nerġa' nispjega. L-iskemi l-oħrajn huma skem kif jaħdmu tal-Malta Enterprise. Il-Malta Enterprise għandha diversi units li ħadmu mod effiċjenti ħafna u allura qed nitkellmu l-skema eżempju tal-Microinvest, diġà inti għandek skema li dik kienet titħaddem, ma kienet titħaddem bi credit, b'tax credit. Issa kull ma ħajkun hemm flok dak jingħata b'tax credit ħajata bi grant. L-istess fuq l-iskemi l-oħrajn, ġew ħajkun hemm applikazzjonijiet jekk kien hija rifużjoni tad-dawl, inti l-istess diħa tkun skema mhux ħajrċievu roħs fil-kont tad-dawl, imma inti tmur bil-kont tad-dawl tiegħek għand il-Malta Enterprise u jtuk ir-revużjoni kif tkellimna. L-istess fuq il-grants tal-kirjiet, l-istess fuq il-grants tat-tiġijiet, tiġijiet ħajkunu taħdem taħt il-Mimkol, mhux taħt il-Malta Enterprise, għalkemm jista' jkun nippruvaw niddissektjaw ukoll il-business minn affarijiet oħra, però dak huwa l-proċess li ħajkun qed jaħdem. Fuq il-mistoqsija l-oħra, l-ewwel nett ejja nżommu f'moħħna li fid-dinja sfida mhux ta' Mart, mhux COVID biss hawn. COVID illum semmi COVID għax hija l-kelma mal-mument. Però di interessanti, jiena ftit tal-ġimgħat ilu iltqajt ma' familja u dik kellhom sfortunatament wieħed mill-ġenitur tagħhom kien qiegħed ħażin marta tal-kanċer. U tobba qalulu li qiegħed fl-aħħar. Kif ċempilt biex nistaqsihom kif inhu l-papa tagħhom, daw qalu li all right għax m'għandux COVID. Mentri fil-verità dik il-persuna sfortunatament kellu ħaġa ħafna aktar gravi mill-COVID. Jiġifieri din hija sitwazzjoni wkoll ta' mentalità li anke social media ovvjament ma tgħinx li f'dawn il-ċirkostanzi. U għalhekk il-messaġġ ta' konfidenza u fiduċja li wieħed irid jifhem u jpoġġi kollox fil-proporzjon tiegħu. U naħseb jekk wieħed allura jħares lejn il-mod kif imxew l-awtoritajiet tas-saħħa, nistgħu naraw li nserħu rasna li apparti li għandna awtoritajiet jafu x'qegħdin jagħmlu, jekk Alla ħares qatt jinqala mhux kwistjoni ta' COVID oħra, kwalunkwe sitwazzjoni oħra, għax di pandemiji jistgħu jinqalgħu minn kull tip. U naħseb inkun preżuntus jekk ngħid li fil-futur qatt ma ħajrġa' jinqala xejn. Imma li nista' ngħid huwa li llum il-ġurnata l-pajjiż huwa ppreparat ħafna u ħafna aktar minn qatt qabel għal kwalunkwe eventwalità. Meta ngħid il-pajjiż qed ngħid il-poplu kollu. Jiġifieri jekk għadha terġa' tiġi sitwazzjoni bħalma kellna tal-COVID, jiena konvintissimu li r-reazzjoni tagħna tal-pajjiż se tkun differenti. Għaliex nafu kif il-qajna tajba għalihom, mill-lat emozzjonali u mentali preparati iktar minn qabel, però anke mill-lat ta' strutturi. Ġekk inħarsu lejn l-isptar, illum għandna sezzjonijiet li huma plug and play, fejn jitlu IT units, fejn jitlu iktar sodot, fejn jitlu iktar ventilators, fejn jitlu iktar apparat mediku, li jekk tinqala sitwazzjoni ma jkollniex bżonn li nerġgħu mmorru f'dak il-paniku li rridu nerġgħu nibdew kollox mill-bidu, għaliex nistgħu all right, ikun hemm ċertu tibdil, però il-mod kif tkun qed taħdem tkun iktar kajman. Jiġifieri jiena għalhekk konfidenti li issa li ħadna l-miżuri kollha li kien hemm bżonn, anke fi kwalunkwe ċirkustanza li jista' jinqala, il-pajjiż, u nerġa' ngħid il-pajjiż nirreferi anke għall-poplu mod in ġenerali, illum preparat ħafna aktar minn qatt qabel. Mistoqsijiet iktar? So you mentioned the vouchers earlier. Could you explain the other side? So when the businesses receive the vouchers, how would that work? And this morning, Times of Malta reported the diving industry is in crisis. The divers have also claimed that the safe corridors open and the places that will be allowed to allow tourists in, they won't have an impact because they're not the countries that see most tourists for scuba diving. What's your reaction to this and what's the government doing to assist these divers? Thank you. Hello, net, id-divers kienu inklużi mill-ewwel fl-iskema tal-COVID wage supplement bħal diversi industri oħra. Ħanibda mill-ewwel mistoqsija tal-vouchers. Spjegajt in-naħa tal-konsumatur min-naħa l-oħra. Min-naħa l-oħra tkun qed taħdem b'żewġ metodi. Kif spjegajt qabel il-vouchers ħajkollhom color coded. Għandek 4 vouchers 80 euro ħajkollhom kulur partikolari u għandek voucher ieħor ta' 20 euro ħajkollu kulur differenti. Huma color coded għaliex l-ewwel 4 jistgħu jintużaw fi kwalunkwe stabbiliment li huwa liċenzjat mill-Malta Tourism Authority. Ġiet nitkellmu hotels, farmhouses, guest houses, restaurants, bars.
dawk jistgħu jiġu utilizzati hemmhekk. Il-voucher ieħor ħajkun qiegħed jista' jiġi utilizzat minn kwalunkwe ħanut ieħor li ġie magħluq bil-legal notice tax-xahar, tad-dwiefer, tal-ħwejjeġ, tat-tatus, kwalunkwe ħanut ieħor li ġie magħluq. Allura nkun qed naħdmu sistema li dawk il-vouchers li jiġu utilizzati fl-estabbilimenti liċenzjati mill-Malta Tourism Authority, il-negozji mbagħad jieħdu r-refund tagħhom jikklejmjawhom mill-Malta Tourism Authority. Il-ħwienet l-oħra kollha ħajkun hemm unit apposta fih dan il-mimkol li hemmhekk jiġu klejmjati min-naħa tagħhom. Ovvjament ħajkun hemm portal apposta dedikat għal dawn il-ħwienet biex kemm jista' jkun is-sistema taħdem as smooth as possible. Fuq il-kwistjoni tat-turiżmu, naqbel miegħek li dak l-ammont ta' safe corridors li ftaħna fil-fatt mhuwiex l-ikbar percentaġġ li jirrappreżenta t-turiżmu tagħna. Però dak ovvjament huwa l-bidu. Aħna ma naħsibx li b'xi mod qegħdin naħsbu li ħaniqpaw biss b'dawn l-ammont ta' pajjiżi. Ovvjament dina qed tkompli tiġi sitwazzjoni analizzata li safe corridors jinfetħu meta jkun hemm bżonn. Jiġifieri jekk inti pajjiż jikkwalifika mbagħad f'dawk il-kriterja li qegħdin nagħmlu, għaliex bħal meta naraw issa kal-imxija tal-COVID, kull ma jmur dejjem qiegħda tonqos u l-pajjiżi qegħdin jaraw sitwazzjoni li dejjem aħjar. Jiġifieri jekk is-sitwazzjoni f'dak il-pajjiż partikolari titjieb u din qegħdin narawha li qiegħda titjieb brata ħafna aktar maġla, jien qed nara li iktar pajjiżi qed jinfetħu, ħajkun qegħdin jinfetħu. Tajb li nsemmu wkoll li anke fuq livell Ewropew pressjoni kbira u fil-fatt qiegħda tiġi diskussa li l-kunċett ta' pajjiż minn wieħed għal ieħor fl-Ewropa li jingħalaq ma jkunx aċċettat. Ġifieri mingħata Kummissjoni Ewropea timbotta sabiex bejnietna fl-Ewropa l-ivvjaġġar jerġa' jinfetaħ kemm jista' jkun malajr. Aħna minħabba tagħna xorta nieħdu l-prekawzjonijiet tagħna, jien nerġa' ngħid kull deċiżjoni li qed tittieħed mhux qisu b'deċiżjoni bejn saħħa u ekonomija, mhijiex dik. Dan huwa gvern li meta rrid jagħlaq l-ajruport għalqu. Imma nerġa' ngħid, kollox bil-għaqal u bil-bilanċ. Meta ħassejna li ma kenniex nagħmlu lockdown ma minniex. Id-deċiżjonijiet ma jittieħdux għaliex ikun hemm xi ħaġa tintqal fuq Facebook, jew għaliex ikun hemm min ikollu l-intenzjoni li jbeżza biex jirbaħ punti politiċi immorru għal dik id-direzzjoni. Id-deċiżjonijiet jittieħdu fuq figuri, fuq fatti u fl-interess ta' pajjiżna. Saqsijiet? Ministru, nafu li meta tneħħew ir-restrizzjonijiet kien hemm ħafna ħwienet li reġgħu bdew joperaw. Issa li ħabbartu dan il-pjan ekonomiku, kien hemm forsi numru ta' negozji li għadu ftit lura milli jiftħu l-operat tagħhom u tkellmu magħkom għax fil-verità jekk tiftaħ il-ħanut tiegħek iktar jaqbillek illum ġurnata. Kolli nistqar li meta ħabbarna ftit ta' ġurnati ilu li ħanibdew niftħu l-ekonomija, kien hemm min kien xettiku. Mhux in-negozji kollha fetħu. Però iktar ma bdew jgħaddu l-ġranet, iktar bdejna naraw li dak ix-xettiċiżmu beda jonqos u bdew ikollhom iktar fiduċja f'dak li konna qegħdin nagħmlu bħala gvern. Li nista' ngħidlek għax jiena wkoll dort il-ħwienet kemm il-darba. Jiena kull filgħodu qabel nidħol Ministeru forsi ħafna jinnotaw nħobb indur dawra mal-ħwienet tal-belt u nsaqsi l-ħanut u l-ieħor minn sessjoni differenti, kif qed jaraw l-affarijiet, kif qed jitlu l-klijenti, x'qed jgħidulhom il-klijenti. U tkun tista' tħoss il-fil il-polz tan-negozju apparti tan-nies. Illum nista' ngħid li wara li ħabbarna l-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika, l-għada li mort indur, kien hemm enerġija kbira. Kien hemm entużjażmu kbir li qegħdin jerġgħu jaraw li s-sitwazzjoni rridu nerġgħu mmorru kemm jista' jkun lura għan-normal u qegħdin jemmnu bi sħiħ li l-gvern qed hemm u qed jagħmel dak kollu possibbli sabiex jgħin in-negozji u l-familji jerġgħu jirpiljaw. U għalhekk jien fiduċjuż li l-poplu ħajkompli jkollabora mal-gvern, li ħajkompli jkollabora wkoll man-negozji tagħna, jissapporti għan-negozju lokali u finalment nerġgħu niksbu dak ir-riżultat li tant nixtiequ li jkun għada aħjar. Grazzi.